Hi George, Ali King, Fuel Oil posted. Dan huwa l-kontenut ta' waħda minn numru ta' emails ġodda pubblikati mill-Malta Today l-4 filgħodu u li komplu jitfaw dawl ġdid fuq l-iskandlu taż-żejt. Emails li juru li George Farrugia kellu relazzjoni ta' konfidenza ma' aktar uffiċjali pubbliċi, buħut minnhom saħansitra jibatulu dettalji konfidenzjali. L-aħħar emails ippubblikati jmorru lura s-sena 2008 u l-2009. Fihom joħroġ kif Farrugia kienet jirċievi dettalji sensittivi brabta mal-ħażna tal-fuel minn uffiċjal għoli tal-Enne Malta. Dan l-uffiċjal kien Emanuel Mizzi, manager fil-Petroleum Division tal-Enne Malta. B'dan il-mod Farrugia kien ikun jaf kif kienu qed jaġixxu fis-suq il-kompetituri potenzjali tal-kumpaniji Trafigura u Tozza li kien aġent tagħhom. Jirriżulta wkoll li Farrugia kienet jibgħat l-emails li rċievi fuq l-account tal-Yahoo ta' martu Katie Farrugia. Il-konfidenza bej Farrugia u Emanuel Mizzi mhux biss tirriżulta mill-fatt li l-Farrugia Mizzi sejjaħlu King. Iżda wkoll għaliex Mizzi ħass li kellu jaqsam ma' George Farrugia s-sodisfazzjon ta' kisba ġdida fl-istudji tiegħu. Saħansitra qalu li xtaq wassallu l-gratitudni tiegħu għall-appoġġ li taħ biex jikseb il-kwalifika magħrufa bħala MBA. Proset men, pjaċir tiegħi wieġbu George Farrugia. Xi ħaġa li fi kliem il-Malta Today tindika li Farrugia seta ta' appoġġ finanzjarju għal dawn l-istudji. Dawn l-emails ġodda kienu żvelati 3 ijiem wara emails li kixfu relazzjoni bejn Godwin Sant, uffiċjal għoli fl-Awtorità Maltija Riżorsi u l-istess George Farrugia. Relazzjoni li minn tal-inqas baqgħet għaddejja sal-2009. George Farrugia kien ingħata l-proklama fuq parir tal-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi bil-kundizzjoni li jgħid il-verità kollha fl-investigazzjoni brabta mat-tixħim fix-xiri taż-żejt mill-Enne Malta. Iżda jirriżulta li mal-Pulizija George Farrugia ta' biss dettalji sal-perjodu tal-2005. L-iżviluppi li seħħew fl-aħħar jiem huma mistennija li jintensifikaw l-investigazzjoni tal-Pulizija. Il-Prim Ministru Joseph Muscat iddikjara nhar il-Ħadd li jekk mill-investigazzjonijiet jirriżulta li George Farrugia mhux qed jgħid il-verità kollha, il-Kabinett jista' jikkunsidra li jirtira l-proklama.